2009 ġej diagnosed bil-marda tal-kliwi, bħal sajjetta fil-bnazzi, fil-li kont għaddejja ħajja normali u fil-li ħajtin qalbetta taħt fuq, ma konx nafx ġifieri li dbati bil-kliwi. Mort l-isptar u hemmhekk bdejt it-trattament tal-kliwi fejn l-ewwel sentejn bdejt fuq il-magna tal-PD jgħidula tagħmel għad-dar, tagħmel operazzjoni żgħira f'żaqek jagħmlulek pipe u il-proċess ikun bil-boros ngħidulhom aħna. Renal unit jgħidulek kif għandek tuża l-magna u kont nagħmilha bil-lejn. Kelli l-problemi u mort l-isptar biex nagħmel il-magni tal-dialysis fejn hemmhekk imbagħad għamluli fistula f'idejja fejn arterja u vina jinaqdu flimkien u kull darba li tmur daħlulek żewġ labrit f'idejk biex titnaddaf. Kont immur 3 darbit fil-ġimgħa, 4 sigħat kull darba. Wara 4 snin li kont għaddejja minn dak kollu, messni li nieħu kilwa. 3 snin ilu, eżatt Valentine's Day, tawni kilwa. Nirringrazzja l-familjari tad-donor tiegħi li aċċettaw li jagħtu l-organi tal-mama tagħhom li llum qiegħda tħallini ngħix ħajja b'saħħti. Jien rġajt twelid minn ġdid, il-liġi nbidlet minn kellu d-donor kardikada ma teżistix. Issa rridu morru jirreġistraw u huma iħallu x-xewqa tagħhom tal-organi li jridu. Min irid jista' jidħol anki internet www.organdonation.gov.mt hemmhekk isibu kollox. Jistgħu anki jċemplu renal unit fejn nirringrazzjahom minn hawn għax jagħmlu ħafna xogħol siewi. Ma jqogħdux jibżgħu jħallu l-organi tagħhom. L-organi meta tmut xorta jsiru trab. Kieku id-donor tiegħi ma ħadx l-organi tagħha jien, illum jaf m'għedix hawnhekk.